Insalmulkom u nistednukom tiltaqgħu mal-mistieden tal-lum ta' xiqrajt dan l-aħħar, Charles Briffa. Charles Briffa huwa professur fl-Università ta' Malta fid-Dipartiment għall-Istudji ta' Traduzzjoni, Terminoloġija u l-Interpretar. U jgħallem it-teorija u l-prattika ta' traduzzjoni kif ukoll il-letteratura Maltija. Apparti dan huwa serva ta' President tal-Akkademja tal-Malti għal 4 snin u editja u pubblika sensiela ta' studji u antoloġiji fi suġġett vast ta' traduzzjoni fosthom This Fair Land. Fl-2014 huwa rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bil-kritika letterarja tiegħu Joseph Vella Bondin, drammaturgu. Allura Charles, tgħidilna ftit xiqrajt dan l-aħħar? Antonella, jiena meta naqra għax ikun marbut mar-riċerka li nkun qed nagħmel. U bħalissa qiegħed nipprova niskopri dan il-materjal li għaw f'dan il-ktieb Inside the Neolithic Mind li hu sequel ta' The Mind in the Cave. It-tnejn ikomplu ma' xulxin, għax bħalissa qed nagħmel riċerka jiena. Fuq jien nħobb ħafna l-antropoloġija u qed nagħmel riċerka fuq il-ħsieb tal-moħħ bikri Malti. U dan il-ktieb Inside the Neolithic Mind qed jieni ħafna idejat fuq xi xi nista' nimxi. L-ewwel nett l-awturi, għax dan hu żewġ awturi hawnhekk, David Lewis Williams u David Pierce, huma professuri fil-rock art ta' University of Johannesburg. Il-rock art, jiġifieri, jieħdu xbijat li jsibu fl-għerien primittivi, neolitiċi, hawnhekk u anka paleolitiċi, sewa, u jippruvaw joħorġu is-simbolizmu li hemm. Issa u interessanti dan Inside the Neolithic Mind jibda billi jagħmel distinzjoni li aħna fil-Malti ma għandniex bejn brain u mind. Il-brain skont hawnhekk sewa, il-brain hija il-mekkaniżmu universali li għandu l-bniedem u fejnu. Sewa, għalhekk huwa universali, joħloq kunċetti ġenerali, issa nieħdu eżempju. U il-mind huwa dak li huwa speċifiku. Jiġifieri huwa marbut mal-kultura, mal-ambjent. Pereżempju, jekk aħna ngħidu li l-moħħ tal-bniedem joħroġ b'idea li l-bniedem għandu bżonn il-ken, ara hija idea essenzjali din, mela jiena li qiegħed Malta f'nofs il-Mediterran u l-Eskimo li qiegħed fis-silġ għandna l-istess idea, rridu l-ken. Issa, mela dik hija il-brain kif taħdem. Meta mmorru għall-mind mbagħad naraw x-riżorsi għandna noħolqu lilhom. Allura jekk pereżempju tagħmel studju u ssib li l-girna għandha l-istess struttura tal-iglu f'temna, dak huwa il-mind li ħoloqha. Dal-eżempju mhux qiegħed fil-ktieb, għax jiena nħobb li dak il-prinċipji li jagħtu dawn nipprova nsarrafhom ukoll għal Malta. Per eżempju, każ ieħor, dawn li għamlu huwa iżewġu il-neuroloġija ma l-arkeoloġija. Jiġifieri dak li jsibu l-arkeoloġisti u l-neuroloġisti jgħinuhom ħafna lil dawn. Qed niftehmu? Ekku, grazzi ħafna Charles se jkun iwafek hawn għax għaddilna l-ħin. Grazzi ħafna tal-li kont magħna, nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Oh.